6277 żagħżugħ u żagħżugħa li twildu bel-2005 u l-2007 applikaw għall-iskema ta' 6 xhur sħubija f'ġiem imħallas mill-Gvern. Dan ħareġ minn ċifri li kiseb One News mill-Ministeru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni kważi 3 xhur wara li tnediet. Din il-miżura li toffri sħubija ta' ġiem bla ħlas kienet ħabbret fil-baġit għal din is-sena. L-iskema ġiet imnedija mill-Prim Ministru Roberta Bela fil-bidu ta' Mejju li għadda waqt attività fost bosta żgħażagħ u persuni entużjasti bl-attività fiżika fi skola f'Birkirkara. Dan ifisser li din l-iskema mhux biss qed tħajjar aktar żgħażagħ jagħmlu eżerċizzju fiżiku fil-ħin liberu tagħhom, iżda wkoll qed tiżdied id-domanda s-sidin tal-ġims minn klijenti ġodda. Din il-miżura s'issa rat 4797 żagħżugħ u żagħżugħa li diġà bdew din is-sħubija. Din l-iskema għandha li tħeġġeġ liż-żgħażagħ biex jgħixu ħajja aktar attiva u b'saħħitha kemm fuq livell fiżiku kif ukoll fuq dak mentali. L-għarfien li l-attività fiżika għandha ir-rwol kruċjali fil-ħajja tal-bniedem wassal biex din l-inizjattiva tiġi milquha tajjeb ħafna.